Il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo qed jiġħad li jeżisti konflitt ta' interess fil-kontroversja l-ġdida dwar Kemmuna u s-servizzi tal-lanċ minnu lejn din il-gżira. Clayton Bartolo kien mistoqsi dwar dak li hu meqjus potenzjalment konflitt ta' interess hekk kif il-familja tiegħu tmexxi servizz tal-lanċ. Il-Ministru tat-Turiżmu li issa donnu ħada drawwa jidħol f'numru ta' kontroversi kien mistoqsi mill-ġurnalisti dwar Kemmuna hekk kif bħalissa għaddejjin taħdidiet dwar il-kommerċjalizzazzjoni eċċessiva b'mod partikolari fl-akwati tal-Blue Lagoon. Ma tħoss li daqsxejn konflitt ta' interess illi missierek u tzijiet tiegħek joperaw id-dajes f'Kemmuna u inti trid toħloq il-policy fuq Kemmuna? Diġà kkummentajt f'dan ir-rigward fejn qed li ma hemm l-ebda konflitt ta' interess u jiena nistenna li la darba jkollna din il-policy holistika li se nkun pubblikaw li ġamil taċċenna li fil-Parlament li ser nkunu qegħdin ukoll nirriservaw fond mod partikolari għaliha biex ikollna r-riżorsi allokati għaliha minn qabel ma tiġi pubblikata biex la darba tkun pubblikata mbagħad ikollna biex nwettquha se tkun qed titwettaq fl-intir tagħha u se nkun qed naraw kif nimxu l quddiem anke fuq diversi punti li ġa semmew fil-pubbliku. Ma jekk il-problema f'Kemmuna li hemm ħafna kummerċ u dawn id-dajes kif jgħidu l-graffiti qed iferrgħu mijiet ta' turisti hemmhekk qed huma parti minn dal-kummerċ. Għandha x'taqsam le mhux u inti meċċejn isek illi għandek dal-konflitt ta' interess ma nnutajtix di. Sa issa dejjem tkellimna fuq id-lectures u l-kiosks, ma hemm l-ebda konflitt. L-attivisti qed jgħidu li mhux dawk biss il-problema. Ma hemm l-ebda konflitt ta' interess. Jiena nibqa' nsostni dak li qed la darba jkollna l-pjan holistiku pubblikat u qed jiġi implementat, mbagħad tiġġudikani hemmhekk. Qed tagħmel pjan holistiku li saffettwa l-missierek u tzijiet tiegħek ukoll, pjan konfliġġenti dik. Il-pjan holistiku diġà rrimarkajt li mhux qed nagħmlu jien personali, qed jagħmlu kumitat illi fih diversi stakeholders fosthom hemm anke l-era l-awtorità. Le, għandek żball għal darb'oħra. Illi ma ħtartux jiena. Hemm diversi stakeholders fih illi hemm ukoll l-era ma taqax taħti, hemm il-Ministeru għal għawdex ma jaqax taħti, hemm it-trasport illi ma jaqax taħti l-anqas, illi hemmhekk dawn ser ikunu qegħdin jaraw u joħorġu b'dan il-pjan holistiku. Jiġifieri nappella biex qabel ma wieħed jiġi jagħmel dawn tip ta' dikjarazzjonijiet biex qed ngħid għalik ta' għax ma kontx int li għamil ta' dikjarazzjoni. Eżatt, imma le, mhux inti, mhux qed ngħid għalik. Qas qed ngħid għalkin biex tiġu f'dan. Jiġifieri nappella biex min jagħmel dawn tip ta' dikjarazzjoni tkun qed jivverifika l-affarijiet. Ma tħoss li hemm konflitt imma. Assolutament le. Nar il-ġimgħa The Shift News żvelat illi missier u tzijiet ta' Bartolo huma s-sidien ta' kumpanija li topera vjaġġi bil-lanċa ta' kuljum lejn Kemmuna. It-tnejn imbagħad l-istess sit irrapporta li wieħed miż-żewġ operaturi ta' Deckchairs f'Kemmuna, Marku Tajjar, serva bħala canvasser għall-Ministru ta' Għawdex Clint Camilleri matul il-kampanja elettorali li għadha kemm għaddiet. Il-policies dwar Kemmuna huma fil-kontroll ta' Clayton Bartolo u Clint Camilleri u tnejn wara nofsinhar f'kummenti lit-Times of Malta, Camilleri bħal Bartolo ukoll ċaħat kull konflitt ta' interess. Il-kwistjoni tal-kommerċjalizzazzjoni żejda f'Kemmuna ilha għaddejja snin u laħqet il-qofol tagħha f'azzjoni diretta aktar kmieni dan ix-xahar, meta grupp ta' attivisti mill-Moviment Graffiti niżlu Kemmuna u neħħew id-Deckchairs u l-umbrellel bi protesta. Minkejja li wara din il-protesta, il-Ministru tat-Turiżmu ċeda l-pressjoni u qal li sejħa li biss Deckchairs fuq il-blat u mhux fuq ir-ramel, Graffiti qed ikomplu jitolbu aktar azzjoni mill-awtoritajiet.